Merħba, jina Mario Xwireb il-programm Ras Imbras fl-Istati Uniti resqin bil-mod lejn konfront ieħor bħal dak ta' 4 snin ilu bejn Joe Biden u Donald Trump. Ġifieri kontest bejn żewġ ex-presidenti, jekk nistgħu nsejħulhom hekk kif ikunu f'Novembru li ġej, u aħbar tal-aħħar minuti Nikki Haley illi kienet qed tikkontesta Donald Trump fil-Partit Repubblikan issa ddeċidiet illi tissospendi iktar milli tirtira, ma eventwalment dak li jfisser tissospendi il-kandidatura tagħha. Miegħi Ras Imbras, Dr. George Vital-Żammit mill-Dipartiment tal-Public Policy fl-Università ta' Malta, grazzi tal-qiegħed miegħi. Grazzi lilek. Qabel nibdew xtaqt il naraw daqsxejn din il-grafika biex nifhmu daqsxejn is-sitwazzjoni li żviluppat wara Super Tuesday propju il-bieraħ. Ir-Repubblikani Donald Trump rebaħ 777 delegat minn 865 delegat, rebaħ 14 stat minn total ta' 15. Nikki Haley minn naħa l-oħra, l-kontestant l-oħra, rivali tiegħu 44 delegat biss. U jekk nieħduha fil-komplessività tagħha, biex jerbaħ Donald Trump għandu bżonn 1215 il-delegat u diġà qabeż l-1053, mentri Nikki Haley 87. Minn naħa l-oħra, id-Democrats naraw lil Joe Biden illi l-bieraħ rebaħ 1342 delegat f'Super Tuesday, ma tantx għandu contest hemmhekk, tilef Samoa biss, però dak huwa territorju mhux stat, u jekk naraw x'fadal, pratikament irid jerbaħ total ta' 1968 bħalissa għandu 1548 delegat. Mela allura din hija sitwazzjoni jidher li f'Novembru Biden kontra Trump. Però l-aħħar żvilupp l-għana ġderlek bil-rizultatek. Kollox kif mistenni? Walkover, iva, mistennija, dan huwa il-xenarju li kontet nistenna jiena, dawn huma riżultati mistennijin, anke peress li m'hemmx il-kompetizzjoni. Mario, qabel ma bdejna programm kontet insemmi Super Tuesday tal-2008, meta kellna lil Barack Obama u lil Hillary Clinton m'għandniex dawk l-ismijiet. U allura tista' tgħid li it-telliqa hija definita dawn huma l-kandidati li se jkollna l-elezzjoni f'Novembru. Nikki Haley, sospendit il-kandidatura. Hemm min qed jgħid li damet wisq biex irtirat jew issospendiet il-kandidatura tagħha. Mhux l-ewwel darba li kandidat jipprova kemm jista' jkun itawwal inti tissospendi l-kandidatura għal żewġ fatturi, spiċċawlek il-fondi m'għandekx delegati biżżejjed. Iż-żewġ fatturi huma preżenti. Il-numri rajnijom u m'hemm l-ebda raġuni biex tkompli. Però jgħid tajt li hemm 70% tal-Amerikani li la jridu lil wieħed u laqqas il-ieħor. Allura jiena nista' nibqa' għaddejja fit-telliqa kemm nista' issa jidher li mhux se tibqa'. Imma hemm mart fertili biżżejjed kienet tajt, issa qatat qalba. Le, ma naħsibx li hemm daqskemm qed tajti, però hemm persentaġġ ta' nies li ma jidentifikawx ruħhom ma' Trump u dawk irid jara wieħed fejn sa jmorru dawk in-numri. Jiġifieri, min qed isostni jew min sostna lil Nikki Haley s'issa? Sa Novembru, x'sa jagħmel? Sa jmur ma' Trump jew sa jkollu l-protest vote, jew addirittura jivvota lil Biden. Dak wieħed għad trid jara. Kienet kritika ħafna kemm ta' Donald Trump, u f'dal-każ ta' Donald Trump, fil-verità miegħu kienet qiegħda tikkontesta, ovvjament ikkritikat il Joe Biden ukoll biex turi jisma' aħna hawnhekk Repubblikani, imma kienet kritika ħafna ta' Trump, taħseb li tmur warajh? Ħanajlek, rajt kandidati fl-antik, Chris Christie għadni niftakar oħrajn, Ted Cruz, illi l-ewwel kritikaw il-Trump bl-iktar mod aggressiv u mbagħad finalment endorsjawh. Jiena nara diffiċli tiġrib Haley din. Haley ex-diplomat, Haley kellha anki government assignments u naħseb illi ma tendorsjax lil Trump. Però l-politika għandha ħafna variables, għandha ħafna affarijiet li ma tkunx qed tarhom ġejjin u wieħed ma jeskludi xejn. Morru fuq żewġ kandidati prinċipali. Trump u Biden. X'inhi di li fl-Istati Uniti għandek żewġ kandidati li se jkunu qegħdin jikkontestaw lil xulxin fl-elezzjonijiet. L-ewwel tnejn presidenti. Iva. L-aħħar 4 snin Biden qablu Trump. Ma tantx ġrad din fl-istorja. Però mbagħad inżidlek mistoqsija oħra magħha wkoll 82 sena u fuqhom. Trump ftit iżgħar minn Biden imma mekkedin. Mario, konna qegħdin nitkellmu wkoll veru. Jiena kont qed niftakar dal-aħħar kif fl-1960 l-Amerika kellha John Kennedy, Richard Nixon kienu għadhom kemm għalqu 40 sena. 64 sena wara għandek dawn it-tip ta' kandidati. Din turi wkoll tirrifletti ftit fuq l-Amerika, hux veru. X'tgħidlek lilek? Jiena lili tgħidli li l-Amerika fil-preżent qed tbagħti minn nuqqas ta'
mexxejja ta' ċertu età, ta' ġenerazzjoni ġdida, ta' ħassiba, ta' mexxejja, u allura waqgħet fuq dawn il-kandidati. Anke peress, nerġa' ngħid Mario, kontrarju għal kif naraw il-politika fl-Ewropa, l-Amerika importanti ħafna kemm għandek fondi, kemm għandek donors. Ġifieri inti finalment tirbaħ it-tellieqa għax għandek il-flus. Però qed nitkellmu fuq kandidati anzjani hawnhekk, qed ngħidli huma anzjani u anzjani sew. Donald Trump 4 snin ilu kellu kandidati kontrih li kienu ta' ċertu ngħidu mhux żgħażagħ imma 40-50 sena. Democrats 4 snin ilu konna tinsemmu ħafna l-Pete Buttigieg. Iva, però Mario, ġewwa l-Amerika il-fattur anti-establishment illi kollok kandidat illi mhux ġej minn Washington, illi ma servix f'Washington bħal Donald Trump, issa Donald Trump huwa ex-president kif qed tgħid inti. Jiġifieri hawnhekk qed titkellem fuq xi ħadd illi għal 4 snin kien l-establishment. Dak huwa argument illi għadu jintuża ħafna. Anke peress illi fl-Amerika jiena qed nantiċipa illi issue prominenti sa terġa' tkun pereżempju l-immigrazzjoni. Sa terġa' tkun il-ħajt. Fl-aħħar ġimagħtejn it-tnejn li huma tkellmu dwar l-immigrazzjoni, Donald Trump jattakka u Biden jipprova jiddefendi jmur fuq il-frontiera mal-Messiku biex jipprova jagħmel l-ixju tiegħu, le? Anki hemmhekk Mario xejn ġdid, jiġifieri hawnhekk għandna déjà vu, għandna déjà vu. Kummenti li rajt din il-ġimgħa kien illi Donnu Biden iktar mu sa jiftaħar biex ngħidlek bl-accomplishments tiegħu sa jgħid isma' jekk mhux jien araw l-alternattiva kemm hija minni. U jekk tkun hekk, allura mhux se tkun kampanja bbażata iktar fuq policy making. Issa, jiena naħseb illi hemm track record tal-aħħar 4 snin, hemm il-highs and lows, jiġifieri inħolqu ħafna jobs, l-ekonomija Amerikana mhijiex sejra ħażina għalkemm għandha dejn li huwa minkejja l-inflazzjoni, straordinarju, inflazzjoni, iva. Jista' jkun ukoll Mario illi jerġa' jkollna foreign policy issue illi tkun dominanti fuq l-elettorat Amerikan. Per eżempju Gaza, Biden qed ibati jidher hemmhekk. Iva. Naħseb illi il-fatt u anki Biden internament fil-partit tiegħu stess, il-fatt illi ma sapportjax anki riżoluzzjonijiet tal-UN illi jsejħu għal ceasefire fosthom dik illi mbuttajna aħna Malta, dika naħseb l-Amerika mhijiex qiegħda tidher bħala xi ħaġa tajba. Illum naħseb Mario, u jiena naħseb li hija xi ħaġa tajba, l-istat li jiexu fih il-poplu Palestinjan bħala poplu soppress, bħala poplu li għadna ngħidu sal-lum jekk hemm bżonn ta' two-state solution jole, illum dak hawn iktar awareness tiegħu. U allura Biden sajbati jekk sa Novembru nersqu għall-elezzjoni mingħajr soluzzjoni. U l-Ukrajna, il-gwerra fl-Ukrajna, Trump ħafna drabi nies jakkużawh li huwa dak li huma kontrih, jakkużawh inti viċin ta' Putin. U ma jidhirx jgħid kieku kien hemm jiena fil-White House, Putin ma kienx jattakka l-Ukrajna. Però dan argument perikolus ħafna. Ħanajlek, Neville Chamberlain fit-38 mar lura l-Ingilterra, kulħadd forsi jiftakar dak il-footage fuq ir-runway vittorjusu trionfanti li sab il-paċi ma' Hitler. Kulħadd jaf ġara ftit snin wara. Trump jista' jkun Chamberlain ta' dan iż-żmien mar-Russja. Noqogħdu attenti ħafna, qed nitkellmu dwar l-alleanza militari n-NATO, qed nitkellmu dwar l-għajnuna militari li għandha bżonn l-Ukrajna biex tiddefendi lilha nnifisha jekk humiex sa jitkomplew taħt presidenza Trump. Għax Trump ukoll qed jargumenta li jisma' l-Ewropej għandhom ikunu huma li joħorġu li jiffinanzjaw id-difiża tagħhom pratikament. Mhux biss, iva, u naħseb illi mhuwiex sigriet illi donnu ma' Putin irnexxielu jistabbilixxi ħbiberija ma' relazzjoni illi meta ftit wara li sar President qal li saqsih jekk kienx intervjena biex itellef fl-elezzjoni tal-2016, Putin qallu le u qallhom lin-nies li l-poplu Amerikan qallhom jien nemmen il-Putin u ma nemminx l-uffiċjali Amerikani. Wara dak li kien ġara fis-6 ta' Jannar tal-2021 hemm sejħlu l-attakk fuq Capitol Hill. Iva. Trump minkejja kollox jibqa' popolari. Kif tispjega? Trump sofra impeachment fuq dik, Ġifieri Trump għandu żewġ impeachments, għandu 91 kawża l-qorti kontrih, atti ta' akkuża kontrih, għadu kif tilef kawża l-qorti fuq frodi ta' $380 miljun,
jekk ma tista' sejjaħlu xejn, żgur tista' tgħid li Trump huwa raġel reżiljenti ħafna. Jiġifieri mhux biss l-età, jidher physically fit iktar minn Biden, apparti dik. Però dan jiġri kollox jibqa' dej jiżloq u donnu xejn ma jeħel. U kien hemm tentattiv biex ineħħuh minn fuq il-lista tal-kandidatura ma f'ċertu stati partikolari. Għax is-Supreme Court eżatt. Imma kif jibqa' daqshekk popolari għal meta jkollu dawn l-affarijiet jista' jkollok l-argument tiegħu minn naħa l-oħra dik kollha ħadma tal-establishment kontrija jista' jargumenta lek ukoll. Fil-fatt hekk jagħmel. Mario mhux biex naħrab minna, naħseb li għadu kmini wisq biex l-istorja ta' verdet fuq din it-tip ta' kondotta. Ġifieri li nħarsu lejn il-poplu Amerikan u ngħidu isma' kif dan il-perjodu ta' żmienna għażlet xi ħadd li huwa li kiser kull regola kemm ta' campaigning, kemm ta' politika li qatt kien hemm politiku Amerikan. Ġifieri Trump jiena nħobb ftit il-Presidenza Amerikana. Ma nistax insib analoġija miegħu, ma nistax insib kandidat fil-passat bħalu, għaliex huwa totalment differenti minn kulħadd. Biden minn naħa l-oħra min jgħid li xorta waħda ma jfuħx meta tqis ibnu l-Ukrajna u sitwazzjonijiet oħrajn. Assolutament, u Biden għandu l-istejjer tiegħu, ġifieri Biden anki f'kampanja darba fl-antik kien ipplejġerja, kien ikkopja minn mexxej Ingliż. Imma lil minn da kollu, Mario, jieħod għal-affarijiet li jiena l-iktar tiskantani huwa dak li aħna naħsbu jiena fir-relazzjoni mal-medja pereżempju, Trump jiġilet mal-medja, għajjar il-kulħadd, inkluż nies b'disabilità, lin-nisa, lill-Messikani, lill-Baranin, minkejja dan kollu Trump għandu dan il-konsens. U allura jiena naqbel miegħek. M'għandix ir-risposta għalfejn jiena nemmen u għetta f'dan l-istudju propju ftit ġimgħat ilu, nemmen illi Trump huwa l-espressjoni ta' protesta huwa simbolu ta' protesta ta' disenchantment ta' nies li għandhom mill-Gvern ċentrali. Jiġifieri id-dwejja l-antipatija li għandek inti. Jekk inti temmen pereżempju li xi ħadd se jmisslek il-gan tiegħek. Tajjeb, jekk inti temmen li xi ħadd qed jindaħallek fejn tmur tieħu l-kura tas-saħħa tiegħek. Tajjeb, ma ninsewx ħaġa biex ngħiduha wkoll Trump huwa l-kandidat li jgħid li huwa kontra l-abort. Issa minkejja kollox. U dik fost parti sostanzjali tal-elettorat Amerikan dik għandha ċertu saljenza. Mentri Biden in-naħa l-oħra. Mentri Biden, eżatt. Imma huwa Kattoliku. Eżatt. Ara daqsxejn il. U mbagħad l-Amerika għandek il-pina kapitali. Għaliex importanti, ġifieri mistoqsija kważi risposta li ma aħna bħala Malta għaliex għandu jkollna interess f'elezzjoni bħal din? Malta dejjem għandha tfittex l-interessi tagħha, però aħna ma ninsewx li aħna dejjem naħdmu anki fl-ambitu Ewropew. Jiġifieri aħna importanti għalina bħal Ewropa illi jkollna partner Amerikan illi huwa reliable. U minnu. Il-kontinent Ewropew ġi salvat mill-Istati Uniti u mir-Russja wara it-tifrik tal-gwerra ta' 80 sena ilu. Il-relazzjoni mar-Russja hija xi ħaġa mal-Amerika hija dejjem xi ħaġa importanti. Huwa importanti li min jokkupa dak is-siġġu jagħti serħan tal-moħħ illi għall-4 snin li ġejjin u mhux biss kummerċ, imma anki iva illi l-kontinent iserraħ moħħu fejn tidħol supply tal-enerġija u anki il-paċi fuq l-art. Ma nieħdux il-paċi for granted, Mario. Għadu kmieni sa Novembru, tisbilanċja ruħek minn se jkun l-iktar popolari dak iż-żmien? Mitnej li huma, jiena ħanimxi ma' trends li hemm u jiena naħseb illi sa jkollna another Trump surprise. Dr. George Vital Żammil, grazzi ħafna tal-kont miegħi l-programm Ras Imbras kuljum fit-3 ta' wara nofsinhar fis-6 ta' filgħaxija fuq TVM News Plus u ssibuna wkoll fuq YouTube. Grazzi.